Valletta naqsu distakka żewġ punti kif inexxielu jarbqu id-derbi kontra rivali Floriana. L-evoluzzjoni tal-partita waslet wara biss 6 minuti l-lob. L-emozzjoni rat li l-Valletta jmorru fil-vantaġġ meta friki kien kariga minnu Tristan Caruana ballun preċiż fuqra Steve Borg li mill-viċin tefa' fix-xibka wara pan. Żewġ minuti wara azzjoni ta' Floriana meta friki ta' Venanzio mill-viċin bir-ras. Muhammadu ra il-ballun jiġi salvat minn Henry Bonello. 32 minuta corner li inkariga minnu Tristan Caruana ballun fuq ras Fontanella li mill-viċin jara li l-Lakpan isalva. Tmim l-ewwel taqsima Floriana xejn Valletta wieħed. Fit-tieni taqsima l-ewwel azzjoni ta' Salma 69 minuta meta free kick ta' Venanzio biex xutt tiegħu jgħaddi Oli. 76 minuta free kick għal Valletta inkariga minnu Alba ballun direzzjoni Piċollo mill-viċin tefa' il-ballun barra. Ma' 90 minuta Valletta jfallu ċans li jirdupjaw meta azzjoni ta' Fontanella ballun jispiċċant Malano li waħdu u la Stivojta tefa' il-ballun fermoli. Riżultat finali Floriana xejn Valletta wieħed il-plejer tal-logħba intażel Steve Borg ta' Valletta ikkontrolla din il-partita ir-referi Alla Mario Sant.